Il-membri tal-kabinett ta' Robert Abela mhux qed jiġbdu ħabel wieħed b'idejat konfużi relatati mal-legalizzazzjoni tal-kannabis. Wara li l-legalizzazzjoni tal-kannabis f'pajjiżna spiċċat fuq l-aġenda nazzjonali b'diversi msieħba soċjali jiddeskrivu din il-mossa bħala waħda maġla minnaħa tal-gvern, ħafna qed jinsistu li dan il-pass qed isir biss minħabba li ġejja l-elezzjoni ġenerali u mingħajr ebda dialogu. L-erba' filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Michael Falzon jaqbilx mal-legalizzazzjoni tal-kannabis f'pajjiżna bil-Ministru jitkellem biss fuq edukazzjoni u mhux legalizzazzjoni. Inti taqbel mal-legalizzazzjoni tal-kannabis? Jiena naqbel malli naħdmu għal harm reduction. Jiena naqbel illi jridu naraw illi jkun hemm edukazzjoni. Mistoqsijek jaħsibx li hija kontradittorja li finqas minn 24 siegħa l-Gvern fetaħ ċentru tal-Caritas għal adolescenti minħabba l-kura għad-droga u fl-istess ħin jimbuttaw sabiex il-pjanti tal-kannabis jitkabru fid-djar, Falzon wieġeb dan il-mod. Il-bieraħ ġie inawgurat ċentru ġdid mal-Caritas fl-istess ġimgħa li bdiet id-diskussjoni biex tiġi legali l-kannabis. Ma taħsibx li din hija kontradizzjoni? Assolutament le. Fl-aħħar jiem l-entitajiet soċjali insistu li din il-liġi se tilliberalizza aktar l-użu ta' sustanzi u tpoġġi lil uliedna fil-periklu li jkunu eqreb għall-abbuż. Madankollu, minkejja dawn l-appelli minn fost oħrajn Caritas Malta kif ukoll Richmond Foundation, id-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn stqarr illi jaqbel mal-legalizzazzjoni tal-kannabis. Inti bħala tabib taqbel mal-legalizzazzjoni tal-kannabis? Ir-risposta hija faċli iva. Francesco Catania, Net News.